Is-soċjolingwistika tħares lejn il-lingwa kif użata fuq oqsma differenti tas-soċjetà, skont is-sess, l-età u reġjuni ġeografiċi differenti. Hemm ħafna varjanti x'nikkunsidraw f'dan il-qasam ta' studju u għalhekk morna frasilajn u kellimna lill-Professur Albert Borch. Is-soċjolingwistika hija dik il-fera tal-istudju tal-lingwa li tħares lejn ir-relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà. Il-lingwa mhijiex monolitika, jiġifieri hemm ħafna varjazzjonijiet u s-soċjolingwistika speċifikament tistudja x'hemm sistematiku f'dawn il-varjazzjonijiet. Pereżempju, kif jitkellmu min huwa anzjan mhux bħal kif jitkellmu iż-żgħażagħ jew kif jitkellmu t-tfal bejniethom. Allura għandek sitwazzjonijiet interessanti. Pereżempju, il-kbar kif ikellmu liż-żgħar, x'adattament jagħmlu fid-diskors tagħhom huma jindirizzaw it-tfal. It-tfal għall-bidu mhumiex kapaċi jiddistingwu modi differenti ta' kif ikellmu sezzjonijiet differenti tas-soċjetà, imma ftit bħala parti mill-kompetenza tagħhom fil-dak li jitgħallmu ġifieri jinkulturaw ruħhom fis-soċjetà tagħhom, hija parti minn dak li jridu jitgħallmu kif jużaw il-lingwa skont ma' min qegħdin jitkellmu. Is-soċjolingwistika tistudja kif għadd ir-relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà, però hemm diversi aspetti soċjali. Pereżempju, għandna il-fattur ġeografiku. Kważi kulħadd jaf illi lingwa dvarja skont il-post fejn inti titkellima, ngħidulhom id-djaletti. L-iktar għal-Maltin u l-Awċin l-iktar ħaġa forsi li niftakru id-differenza bejn kif jitkellmu l-Maltin mill-Awċin. Però anke l-Maltin, ġifi jekk tieħu rħula differenti, jekk tieħu differenza bejn l-irħula u l-bliet, anke fil-Malti ta' Malta insibu differenzi. Biżżejjed insemmilek pereżempju illi għall-argument birkirkara il-plural ta' kutra mhuwiex kutri imma kwieter. Ma rsax lok il-kelma l-delfin hija iljun il-baħar. U daw il-varjazzjonijiet kollha illi aħna insomma nippruvaw nistudjaw. Qasam ieħor huwa il-differenzi bejn l-irġiel u n-nisa. Mhux l-irġiel u n-nisa kollha jitkellmu bl-istess mod, hemm mod karatteristiku femminili tad-diskors u hemm mod iktar karatteristiku maskili. U allura tistudja anke l-kondizzjonijiet meta iseħħ wieħed jew l-ieħor. Imbagħad hemm ukoll il-modifiki meta aħna kif nimmodifikaw il-lingwa meta nitkellmu maż-żgħar speċjalment. Is-soċjolingwistika apparti l-interess intrinsiku tagħha tista' wkoll tallimna lezzjonijiet prezzjużi. Pereżempju, jekk jiena għalliem irrid nagħmel programm edukattiv għal żgħażagħ ta' ċertu età, jaqbilli nkun naf preċiż tipikament kif jitkellmu daw iż-żgħażagħ. Pereżempju, altru qed nikteb ktieb pedagoġiku għal nies għal żgħażagħ ta' jien naf 12-il sena u altru għal tfal ta' 6 snin hemm varjazzjonijiet sistematiċi. Is-sabiħ tas-soċjolingwistika hu illi meta inti tqis daw il-fatturi kollha differenti li wara kollox jagħmlu s-soċjetà umana daqshekk interessanti fil-multipliċità tagħha, allura jekk inti tkun konxju ta' daw il-fatturi kollha, tista' tapprezza aħjar lill-ieħor u tifhmu wkoll. Pereżempju, jekk bniedem minn xkunitu daqqa juża l-Malti u daqqa juża Ingliż, u mhux qed jagħmilha bl-ebda ħsieb ta' superjorità, jekk inti tifhimha dil ħaġa tevita li tikkundannah li qed ikun kiesaħ. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.